Insellmilkom. Illum il-ġimgħa 8 ta' April, Jum id-Duluri. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mis-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa. Wisq maħbuba tagħna, int li toqgħod qrib is-slalib tagħna bħalma bqajt ħdejn is-salib ta' ibnek Ġesu. Qawwi l-fidi tagħna sabiex jekk mifluġa bit-tbatija naraw l-imħabba kbira u safja tal-mulej. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Aħna l-Maltin ġimgħa qabel il-ġimgħa kbira niċċelebraw id-duluri tal-Omm wieqfa ħdejn is-salib ta' Bina. Ejjew nitolbu ħafna għal paċi fid-dinja għal tant ommijiet li din jibku lil uliedhom li tilfu fil-gwerer, tant ommijiet inkwetati għal uliedhom, tant ommijiet li għaddejjin minn sofferenza li għaf biha Alla biss. Fl-Omm aħna naraw dak kollu li hu sabiħ fl-imħabba, it-tenerezza jew il-ħlewwa, il-kompassjoni jew il-modrija, il-viċinanza x'l-Omm dejjem qrib, anke meta nitbedu aħna. L-Omm issegwina bil-ħarsa tagħha, bl-imħabba tagħha, bil-paċenzja tagħha, bil-maħfra tagħha. Ejjew nitolbu għall-ommijiet kollha biex dan l-ispirtu li aħna nitolbu u nilnaqelgħu mingħand Omm Ġesu f'dan is-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Mellieħa jibqa' jinfirex fil-qlub tal-ommijiet kollha, tad-dinja kollha. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba li l-ommijietna ma prezzajnihomx, ta' kemm il-darba konna aħna l-kawża tad-duluri tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla meta ibnek intrefa fuq is-salib, intrid li ommu tieqaf ħdejh u tbati miegħu. Għati lill-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-Passjoni ta' Kristu
biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-littra lill-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bid-dmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur ta' salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-Mulej. Fit-tieba tiegħek Mulej salvani, flimkien. Fik Mulej jien nistkenn, ma jkolli qatt x'nirex. Fil-ġustizzja tiegħek salvani, għatini widen u fittex eħlisni, flimkien. Fit-tieba tiegħek Mulej salvani. Kun blata tal-kenna għalija, fortizza qawwija ta' salvazzjoni. Inti l-blata u l-fortizza tiegħi. F'ġieħ ismek mexxini u wassalni. Flimkien, fit-tieba tiegħek Mulej salvani. Oħroġni mix-xibka l-ħbew għalija, għax inti l-qawwa tiegħi. Fidejk jien nerħi ruħi, int teħlisni Mulej. Alla tas-sewwa, flimkien, fit-tieba tiegħek Mulej salvani. Imma jien fik nittama, Mulej, jien ngħidlek, Alla tiegħi int. Fidejk hi xortija, eħlisni min id l-edewwa, minn dawk li jaħduha kontrija. Flimkien, fit-tieba tiegħek Mulej salvani. Kemm hu kbir il-ġid tiegħek Mulej, li inti erfajt għal min jibża minnek. Li jint ħejjejt għal min jafda fik quddiem il-bnedmin kollha. Flimkien, fit-tieba tiegħek Mulej salvani. Sekwenza. Wifqa kienet imbikkija l-om ħdejn bina fid-dbatija fuq salib indender. Ta' din l-om mill-qalb maqsuma, f'dak l-imrar bluġieħ midmuma nifet sejf in-niket. Kemm dbatija f'qalb muġuha li madwejja li jifnuha ħasset l-om minn birka. Xweġa ġarbet u xkefrija meta ratu fid-dbatija l-om lil-bina Alla. Qalb kull bniedem tħoss għaliha lill-om Kristu u kemm tibkija x'ħin tara f'di l-ħasra. Min ma jħoss id-dwejjaq tagħha x'ħin ta' Kristu l-om jilmaħa f'niket kbir ma' bina. Għad nubiet ta' ġensu u ħati lil Ġesu iratu jbati taħt is-swad bl-ħnina. Rat lil-bina u baqgħet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. U għajn ta' mħabba għalija ġelni nħoss dik id-batija biex jien nibki miegħek. Kebbex f'qalbi nar ta' mħabba la tħallija qatt tittabba mħabbti għal Kristu. Qaddisa, isma' talbi, dawk il-pjagi li f'qalbi tibnek Ġesu imsallab. Aqsam miegħi di dbatija għal Ġesu li mħabba fija xerred demmu kollu. Ħdejn Ġesu nibki dnubiti, fis-salib nara ħtijieti sakemm ngħix di l-ħajja. Kemm nixtieqni nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmuħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Verġni mbirka, qalbina, u rimjej din il-ħnina biex inħoss l-indima. Mewt Ġesu li qudiemi, fuq il-pjagi jkun biss klimi u l-passjoni tiegħu. Ġelni nħoss il-pjagi fija, is-salib u kull dbatija u nissaffa b'demmu. Verġni mbirka, iqaf miegħi, f'jum il-ħaq biex fit-tmiem tiegħi fin-nar qatt nintelef.
bis-salib fit-triq wennisni u b'mewt ibnek ħarisni, żommni sħiħ fil-grazzja. Meta jmut dal-ġisem f'qajjar, għamel int li jien nittajjar lejn is-sebħ tal-ġenna. Amen. Ħini għal-Verġni Mqazza Marija għax tħaqqilha l-glorja tal-martirju li bla ma mietet ġarbet ħdejn is-salib tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kienu ħobb wieqaf ħdejha qal lill-ommu: Mara, hawn u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Dan il-jum għażiż għalina għad-devozzjoni popolari tal-Maltin u l-Awċin, ejjew nifhmu dak li xtaq Ġesu imsallab fuq is-salib aħrax li ħejjejnielu meta ra lill-ommu u ddeċida li jafda mhux il-loħta li kienet hemm, il-Vanġelu stess jgħid li ma' ommu kien hemm oħt ommu, kien hemm xi ħadd mill-familja. Imma juhu jiddeċidi li jafda lill-ommu lid-dixxiplu il-maħbub. Mara, hawn hu ibnek, hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħa lil Marija għandu. Il-Madonna Om Ġesu saret mhux biss parti mill-ħajja ta' Ġwanni, dixxiplu l-maħbub, imma hu kellu wkoll id-dover juħsieba, jħobba bħalma ħabba bina. Imma ħada għandu wkoll billi adotta il-ħsibijiet u s-sentimenti tagħha. Dan il-jum tad-duluri ispirati wkoll mit-talba sabiħa li l-Papa Franġisku kiteb għal dan is-santwarju u l-lum għandi l-pjaċir nippreżenta fit-tmiem din il-qudiesa lill-Arċipriet il-Father Joe. Il-Papa isejjaħ il-Madonna b'dawn it-titli sbieħ: Om it-tenerezza, l-om ta' kull ħlewwa, om il-kompassjoni, om ta' kull modrija, om il-viċinanza, om li dejjem qrib tagħna. U nistgħu ngħidu li f'dan il-jum tad-duluri aħna niċċelebraw u nikkommemoraw, nifhmu u napprezzaw l-ewwel nett it-terenezza tal-Madonna. Ma nimmaġinajix li għajret il-xi ħadd dejn is-salib ta' bina, jew li kellha sentimenti ta' mibeda jew ta' rabja. Id-dmuħ iġelben ma' ħaddejha kien dmuħ taqsim il-qalb, imma wkoll tkun dmuħ bħall-ilma quddiem li ħareġ mill-kustat ta' bina li saffina mill-kull rabja
minn kull mibeda u jiddedikana għal dik il-ħlewwa li hija sinjal tad-dixxiplu tal-Mulej Ġesu. Ħdejn is-salib ta' bina l-om hija eżempju sabiħ ta' kompassjoni, ta' modrija. Il-kelma kompassjoni ġejja milli fattaddi minn passjoni ma' xi ħadd. U hekk nagħmlu meta ngħadru lil xulxin. Aħna nidħlu fiż-żarbun ta' dak li jkun, nifhmu minn xi għaddej. U b'dak il-ħsieb u b'dak l-għarfien nifhmu li ngħadru lil xulxin. Min jaf jien kieku x'kont nagħmel. Min jaf jien kif kont nirreaġixxi. Iżjed ma tifhem, iżjed tagħder. Iżjed ma tifhem, iżjed tapprezza u jkollok ukoll il-qawwa tbati ma' min qiegħed ibati bħalma tifraħ ma' min qiegħed jifraħ. Il-Papa Franġisku fi żjara tiegħu fostna għallimna mhux bil-kliem biss imma bil-ġesti u bl-eżempju tiegħu. Kemm fit-Santuarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu kif ukoll fil-Bażilika Minuri ta' San Pawl ir-Rabat iltaqa' ma' rappreżentanza tad-djufija, tal-mart, tal-vulnerabilità, tad-tbatija tal-poplu tagħna. U l-barka tal-Papa, kif tlabtu kif niżel mill-ajruplan, nitolbu li ġġib ħafna u ħafna fejqan. Xtaq isellem ukoll lil dan is-santwarju antik, l-eqdem wieħed fil-Gżejjer tagħna. U t-talba li iffirma u kiteb għal dan is-santwarju tkun ukoll talba li tixteret fil-familji tagħna. L-aħħar titlu li l-Papa jsemmi lill-Madonna u li tant joqgħod fil-festa tad-Duluri hija Sitna Marija tal-Viċinanza. Xi tfisser? Li tkun viċin dak li jkun bħalma kienet hi qrib is-salib ta' bina. Id-dixxipli li f'wieħed ħarbu, tbedu. Jekk ħarsu lejn salib ħarsu mill-bogħod mimlin bil-biża'. Imma l-om ma abbandunatx il-bina. Fil-mument tal-ikbar mistħija, tal-ikbar għajb, tal-ikbar umiljazzjoni, kienet hemmhekk, ħdejn bina. Tisma' t-tajjir, it-sekzik. Il-ħars skandalizzat ta' min jaħseb li jifhem u jaf kollox. Semet il-kliem eżiż ta' bina, jaħfer, iwiet il-ġenna lil ħallit tajjeb. Jintelaq fidejn missieru Alla l-imbirek u jafda lil-dixxiplu l-maħbub. Aħna llum inqimuha tħaddan il-ġisem mejjed ta' bina, taraħ jindifen. Xem fil-qalb ta' Marija, misteru kbir ta' dulur, imma wkoll ta' fidi kbira li fid-dlam tittama fil-jum tad-dawl. U dmuħ tagħha li llum iġelben frott id-dieqa jinbidel fi dmuħ ta' ferħ narħat tilajt. Din hija l-fidi tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Aħna nisemgħu tant aħbarijiet koroħ mill-Ukrajina. Friġlejn il-Madonna tal-Mellieħa jew nitolbu ħafna għal tant nies maqtula miż-żewġ naħat. Immaġinaw daw iż-żgħażagħ Russi mibgħuta għall-gwerra li ma jafux x'inhi u għal xiex u jispiċċaw mejta ta' 20 sena, 21 sena. Immaġinaw ommijietom, missierietom l-aħwa tagħhom.
Immaġinaw il-vittmi innoċenti fl-Ukrajina. U dana fis-seklu 21. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik, li lek inajtu għalli xaħna trufnati u li tefa. Li lek nitnidu aħna nibku nolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Mela avokata tana, daw għallejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina. Urina wara dana trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tijak. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għat-tifjir ta' ismek u Alla ħanin il-qattalb u l-offerta li qegħdin nagħmlulek f'ġieħ il-Verġni Mqazza Marija. Li x'in kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu fil-ħnina kbira tiegħek tajtilna bħala l-aktar twajba tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Unfaħrukum berkukum xandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tad-duluri ta' Marija dejjem Verġni. Li nislet li liben l-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita taħt li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bieħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewit ma' s-serafini u l-qawwit tas-sema. Flimkien ma' tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċti, ismitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u xormu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet.
għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna palma naħfri l-minu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna minn den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistendew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja għenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja għenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagramenti tal-fidwa ta' dejjem fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna u niftakru fin-niket tal-Verġni Mqazza Marija intemmu fina l-ġid tal-Knisja dak li jonqos mid-batijiet ta' Kristu li għajxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Papa kiteb din it-talba bit-Taljan imma ħejjejnilu wkoll traduzzjoni bil-Malti li se naqra issa u fin-nunzjatura iffirma kemm it-talba bit-Taljan kif ukoll it-talba bil-Malti. Talba tal-Papa Franġisku lil Madonna tal-Mellieħa. On Verġni tal-Verb inkarnat. Om Alla meqjuma l-sekli sħaħ dan il-post qaddis. Ġenerazzjonijiet ta' Maltin resqu lejk u talbuk. Għamu sabu s-serħan, il-faraġ u l-ħarsin. Verġni Om, kun għalina Om mit-tenerezza li tilqa lil kulħadd bħala wlied il-missier u twassalhom għat-tannieqa tal-ħniena mill-aktar ħelwa. Verġni Om, kun għalina Om il-viċinanza li tersaq biex tiltaqa' ma' kull persuna li qed bagħti u togħtor u twassalna l-fejqan tal-ġisem u tar-ruħ. Verġni Om, kun għalina Om il-ħniena
li tiftħinna l-qalb ħelwa u umli ta' ibnek Ġesu u tallimna li l-vera mħabba tagħmel minna wlied tal-aktar oli. Verġin tal-mellieħa, itlob għalina. Amen. Grazzi mill-qalb l-Arċisqof li oġbu jwaslilna din it-talba tal-Papa u li żgur ħatibqa' f'qalbna u li nżommuha wkoll bożza kbira biex aħna wkoll nitolbuha wkoll għax il-kliem tagħha kif qal istess Arċisqof tassew jesprimi min din l-om li tant ħobna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. L-avviżi ta' dioċesi intom tafu li l-lum ma jistgħux isiru purċissjoni ta' doluri, jistgħu jisiru minn nhar il-ħadd li ġej. Nappella lil Maltin u l-Awċin kollha min qed isegwina biex nipparteċipaw fil-purċissjonijiet ta' doluri li se jiġu organizzati fil-parroċċi tagħna minn nhar il-ħadd li ġej il-qudiem. Jiena semmixxi purċissjoni pellegrinaġġ il-belt li toħroġ mill-Knisja ta' Ġisu, se joħroġ l-istatwa ta' Duluri u l-Kurċifiss mirakolus ta' Ġisu. It-tnejn fil-għaxija. Issa l-ħin insejtu ma nafx hekk fis-6 jew fis-7 u do paċenzja ċċekkjaw. Fix-ħin? Fis-6. Tara l-avviżi dejjem ikollhom. Il-ġurnata tajba tajjeb li din il-ġurnata nżommuha ġurnata ta' ġabra u ta' talb, mod speċjali talba l-paċi. U anke niftakru fil-qdusija tiegħu il-Papa. Il-paċi magħkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġur Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art.
Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellaw. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu.
Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkoronat korona tax-xewk. Missierna li inti bis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, e kulli trid int kif is-semek da fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu qabbew bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti bis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, e kulli trid int kif is-semek da fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawwieti tqaddes ismek tiġi saltnatek. Inkun li titin kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ngħidu li xaħna turufnati u li tevi. Lilek nitnidu aħna nikun orfu f'dan għal-wid tal-mod. Għamel awrka tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina dana turufnament il-Ġesu, rottimbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejja. Jistriħu fis-slim. Mulej ħnina. Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tana, Missier eterna Alla, Eben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-ħnina, Om tal-grazzja talla, Om muxebba, Om it-tama, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, Om tal-ħaġeb, Om tal-paririt tajjeb, Om ta' min ħalaqna,
Om ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistoq kull qima, xebba li tistoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, barda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, kelm tal-midinbin, faraċ tal-migranti, faraċ tal-imniktin, għajnuna tal-insar, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mlista minar l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Lopalina qaddisom Malla nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijak mulejana nitolbuk li ndawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u d-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erbieq. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, San Sebastian Martri, San Turrocco, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preka, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna jitolbu Alla. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlub glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomo, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Bek naslu fit-tmiem dan il-moment ta' tal-pallum mis-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa. Infakkarkom li min jixtieq jgħin l-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet.